laqas kont nixrob tazza ilma. Kienet tirrabja miegħi. Iva ma, ilma, luminajiet, luminata. Tazza ilma jimma konx nixroba. Illum ma qasirt naf bihom illuminata. Illumina nixrob ma 2 liters kull-jum, kważi 3 liters kull-jum. Issa jili sena immur il-ġim kull-jum. U anyway, il-ġim tiegħi jinfetaħ fis-sitta, jiena ġieli fis-sitta u kwart inkun hemmhekk. Kemm Noqogħdu ħdej xulxin. Kemm noqogħdu naqra attenti Quintin biex ma jasalx il-messaġġ illi dak li hu ħażin ħajwassal għal diżastru totali u biex nagħmel il-progress irid nixrob ilma biss. Pereżempju ħansemmi ċoċata u naħseb it-tabib ħajaqbel miegħi. Hemm diġà qabża kbira bejn soft drink normali u soft drink ta' dieta zero. Hemm min iwerwurek x'fihom ħafna spertina. Jekk jiena sempliċement minn fliexkun ta' 2 litri ta' ditta partikolari li jkun full sugar, naqleb għal fliexkun bħalu eżatt imma zero jew diet, jien frankajt ruxmata kaloriji li ġejjin mit-sokkor li dik il-bidla żgħira biss, dik in-nitfa' ġurnata wara l-oħra tista' tissalvani billi nispiċċa bi problemi ta' obeżità kif qed jgħidilna anke it-tabib. U fuq ta' klera kelli naqbes għalija qabel il-break u ma tajtni x-xans. Kemm naqbes għalija. Għax l-iktar nies li nsibu li jitqu għax xagħti f'5 filgħodu jkunu dawk in-nies li jgħidulek jien m'għandix ħina training, ma tibda tara. Sija u nofs fuq Facebook, satej nara series, m'għandix ħin. Ġifieri hija kwistjoni ta' priorità. Presidenti ta' kontinenti jgħidu ma stess li jagħmlu l-exercise. Sa' president ta' kontinent għandu ktar x'jagħmel minni u naħseb anke minn Kler. Jien il-punti